Il-benefiċjarji tas-sussidju tal-kera offrut mill-istat mhux se jitilfu l-għajnuna f'daqqa kemm il-darba dħul tagħhom jibda jaqbes il-limitu tal-eligibilità u jibqgħu jgħixu bħala kerrejja fis-settur privat. Permezz ta' miżura ġdida kif imwiet fil-manifest elettorali, issa jibdew gawdu minn perjodu transitorju ta' sentejn qabel jinqataw kompletament. Dan ħabbru l-Ministru għall-Akkomodazzjoni u l-Artijiet Owen Bonnici li sostna li din il-miżura li qed tiġi implementata fl-ewwel mittjum tal-leġislatura tirrifletti l-impenn tal-Gvern li jagħmel l-għajnuna aktar ġusta, immirata u sensittiva għal bidliet fil-qagħda finanzjarja tal-familji. Tenna li l-Gvern se jkompli jirrevedi jaġġorna l-iskemi tal-Awtorità tad-Djar biex jibqgħu jirriflettu r-realtajiet ekonomiċi u soċjali tal-lum u jwieġbu b'mod effettiv għal ħtiġijiet tan-nies. Spjega wkoll kif taħt il-mekkaniżmu l-ġdid tal-Housing Benefit Scheme il-benefiċċju jitnaqqas gradwalment fuq dan il-perjodu ta' sentejn. Fil-fatt fl-ewwel sena wara li jaqbżu threshold, familji se jibqgħu jirċievu 50% tal-benefiċċju li kienu jirċievu qabel, filwaqt li fit-tieni sena dan jinżel għal 25%. Il-Ministru qal li dan se jipprovdi aktar stabbiltà lil familji matul il-perjodu ta' tranzizzjoni u jevita li dawk li jkunu tejbu s-sitwazzjoni finanzjarja tagħhom jiġu penalizzati b'mod immedjat. Rridu ninċentivaw il-bżolija, rridu ninċentivaw il-mobilità soċjali biex meta persuna tavvanza fis-soċjetà u timxi l qudiem ma tħoss li s-sistema qed tikkastiga, anzi tħoss li hemm gvern li qed ikompli jinċentiva l-familji li jkomplu jirnexxu. Aħna kommessi li nkomplu naħdmu għal soċjetà aktar ġusta. L-iskema tas sussidji tal-kera hi waħda mill-lodot ewlenin tal-Awtorità tad-Djar biex jitnaqqas il-pis tal-ispejjeż tal-akkomodazzjoni fuq il-familji bidħul baxx. Is-sena l-oħra l-investiment f'din l-iskema laħaq għal 10.7 miljun euro biftit anqas minn 4,000 familja tibbenefika matul is-sena. Il-mekkaniżmu l-ġdid se japplika awtomatikament għal benefiċjarji eligibbli mingħajr il-ħtieġa li ssir applikazzjoni ġdida. Il-miżura hi wkoll parti mill-proċess ta' diġitalizzazzjoni tal-Awtorità tad-Djar li qed inqas iż-żmien bejn l-applikazzjoni u l-ewwel ħlas u fil-burokrazija għal min hu intitolat. Il-kap eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar Matthew Zerafa qal li b'dan il-mekkaniżmu l-ġdid dawk il-familji jew individwi li jkunu qegħdin jimxu l qudiem f'ħajjithom mhux se jitwaqfilhom il-benefiċċju tal-kera ħesrem biex bekk ikunu jistgħu javvanzaw il qudiem fil-ħajja b'mod sostenibbli u stabbli. Permezz ta' din il-bidla qegħdin niżguraw li dawk li qegħdin jagħmlu l-isforzi tagħhom biex jimxu l qudiem biex jagħmlu l-pass li jmiss, issa b'din l-għajnuna dik l-għajnuna li kienu qegħdin jirċievu tinżel bin-nofs għal l-ewwel sena u mbagħad terġa' tinżel b'nofs ieħor għat-tieni sena. B'hekk f'dawk is-sentej dik il-familja jew dik il-persuna li tkun qed tirċievi l-għajnuna ma tispiċċax f'sitwazzjoni fejn dak jinqata' millu mal-għada.